It-tnejn wara nofsinhar tnediet il-Fondazzjoni Lino Spiteri. Iċ-chairperson tagħha Joe Gazan spjega kif din il-fondazzjoni se tara kollaborazzjoni bejn il-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ li hija entità pubblika u l-Fondazzjoni Empower. L-iskop huwa li nsibu job sostenibbli, impjeg għal-futur għan nies li huma disabled. U dan huwa billi nagħmlu ħafna training tax-xogħol ġajt kien isir mill-Empower Foundation li jiena ċermen tagħha. U mill-ITC separatament. Issa din naqdu flimkien biex insibu nittrejnaw lin-nies u nsibu l-hom ġob. Barra minn hekk Gazan qal il-miri huma li jkun hemm impjiegi permanenti u tiżdied l-indipendenza tal-persuni b'diżabilità. Żied jgħid li 50% tal-persuni Maltin b'diżabilità jistgħu jaħdmu. Iżda fil-verità l-ammont ta' nies jaħdmu huwa ferm inqas. Però Malta huwa pajjiż li 5% biss tal-disabled jaħdmu. U din bżonn intellawha għal 30-40% li huwa possibbli nagħmlu. Iċ-Chairman tal-ITC Clyde Caruana spjega kif f'Ġunju se jingħata bidu għall-Employment Aid Program fejn se tingħata għotja lil dawk li jħadmu magħhom persuni meqjusa żvantaġġati. Filip Rizzo li huwa wieħed mit-trustees fil-Fondazzjoni Lino Spiteri qal li l-mira għal din is-sena ili jkun hawn 300 persuna b'diżabilità taħdem. Dan fil-waqt li spjega kif kien biss issa li bdiet tkun infurzata liġi li kienet iddaħlet kważi 50 sena ilu, li tajt li kull kumpanija b'aktar minn 20 persuna trid timpjega mill-inqas 2% ta' persuni b'diżabilità. David Cormier, kap eżekuttiv tal-MSV Life fejn saret it-tnedija tal-Fondazzjoni Lino Spiteri, spjega kif fl-istess kumpanija hemm jaħdmu 14 żagħżugħ u żagħżugħa b'diżabilità. Inizjattiva li kienet bdiet bħala esperiment u llum il-ġurnata hija soluzzjoni għan-negozju.